Is-sebt filaxija saret il-telet edizzjoni tal-GoZo Pride Fawdex, waqt li fil-rabat kienem numru ta' personi li ċelebraw l-imħabba u kif kullħat fil-soċieta' għandu jkun me'ijusin daqs, rilevanti mill-orientazzjoni sessualitijaw, inħas nuqqas wiħed jħed partikolari. Dan għalix fizzem il-gvern. Attendu il-ministru Alaudex u l-Pjanar Klint Kamilleri u segretarju parlamentari responsabli mir reformi u l-Ugualjanza Rebecca Butiġiċ l-attivita naqset issem tal-oppozizjon nazjonalista bid-deputati nazjonalisti Awċin Elix Borċ u Chris ma jidruċ b'nemes dan ifakkar u kolf dak li seħ issa l-ohra me tal-president tal-parlament Ewropew u l-europarlamentari nazjonalista Roberta Mezzola u kol spiċat i-kritikata għara li baqet għall għalla Internazzjonali u Ewropew il europrite li kien organizzat blakbar mod f'pajizna dakinar din il-mossa kienet ġit meqjusa li mezzola martiċ tider kera mal-fazzjoni kbira konservativa tal-Partit Nazjonalista dan fil-wqat liftit jiemwara ta sabet iċ ċans biex tindirizza mas-meeting tal-Partit Nazjonalista għal-festi tal-Indipendenza.